Fid-tbassir tal-ħarifa tal-Kummissjoni Ewropea kien innotat kif il-Gvern żamm stabbli d-deficit ta' pajjiżna u hekk mistenni jibqa' għalli ġej. Dan huwa wieħed mill-iktar punti li kien sodisfatt bihom il-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna. Tinsiex aħna konna qegħdin fil-deficit eċċessiv dik il-proċedura u issa nistennew illi neħuna minnhom ħalli l-kompli tkabbir ekonomiku f'pajjiżna l-ġid ta' kulħadd. Fil-fatt id-deficit għal din is-sena mistenni jkun ta' 2.5% tal-prodott domestiku gross. Dan huwa skont ir-regoli tal-Unjoni Ewropea magħrufa bħala ta' Maastricht. Il-Kummissjoni Ewropea stqarret ukoll li fl-ewwel nofs ta' din is-sena l-attività ekonomika f'pajjiżna baqgħet sejra tajjeb. Dan minkejja li l-kumplament tal-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea kienu f'baħar imqalleb. Il-Gvern jieħu gost istituzzjoni indipendenti daqs il-Kummissjoni m'għandix li kellha tajt fuq l-Italja u l-Ingilterra qaltulhom fiċċhom. Ġifieri li tajdu b'ċertu serjetà u qaltilna illi d-dajsa Maltija sejra tajjeb alla volja hemm il-maltemp madwarha u dana nieħdu gost nisimgħuh mill-Kummissjoni.